De Soldanis fid-dialogi jippreżenta kemm is-soċjetà l-pulita kif ukoll is-soċjetà r-raħlija. Dan xejdilna fuq kif kien iħares lejn il-lingwa. Qed nieħu pjaċir li semmejt li id-dialogi għaliex id-dialogi huma xi ħaġa verament sabiħa illi ħallilna De Soldanis. De Soldanis ħallilna 9 dialogi u mhumiex waħedhom, importanti għax imbagħad ġew ippubblikati anke waħedhom. Meta wieħed jagħmel grammatika ta' lingwa, ħafna drabi jagħti eżempji u veru ta' nies li qegħdin jitkellmu b'dik il-lingwa biex inti tara kif issa dawn ir-regoli huma mħaddma u kif jistgħu jsiru diskors ħaj u komunikazzjoni bejn in-nies. Dak iż-żmien kien jagħmlu bħallum. Illum kieku forsi titfalu CD marbuta mal-grammatika. Dak iż-żmien ma kellhomx dal-metodu imma kien jagħmlu dialogu, joħolqu isa biċċa dram żgħir ħanejtek, illi fih il-lingwa tara mħaddma, dik il-lingwa li issa tallimta biex ngħidlek b'dik il-mod monotonu jew tqil tal-grammatika, issa tara ħajja fil-sitwazzjonijiet tal-lum. Id-9 dialogi huma interessanti ħafna għaliex, għax fil-waqt li l-grammatika hija waħda, De Soldanis jurina kemm kien konxju illi f'Malta kienu jeżistu dak iż-żmien żewġ soċjetajiet differenti, żewġ klassijiet mifrudina għal kollox. U din insibu anke mill-vjaġġaturi li żaru Malta li jgħidulna kif fil-bliet għandek nies li jafu bil-lingwi kollha pereżempju, u fl-irħula ma tismax li fl-Arbi jgħidu, l-Arbi qed jirreferu naturalment għal Malti. U allura De Soldanis illi rridu niftakru li kien Awċi u kien jaf l-irħula Awċin u l-ħajja tan-nies komuni. Imma fl-istess ħin kien Monsinjur, kien bibliotekarju u allura kien jagħmilha ħafna, kien rispettat ħafna, kien jagħmilha ma' ħafna nies anke tal-klassi l-oħra. U allura kien konxju li għalkemm qed jikteb grammatika waħda ma jistax ġustament jirrappreżenta din-lingwa permezz ta' dialogu wieħed pereżempju, jew dialogi meħudin minn qasam wieħed. U allura għamlilna dil ħaġa sabiħa, pjaċir ikbar billi kien naħseb għamlilna milli ħaseb. Il għaliex kultant għandna xi dialogi minnhom, pereżempju żjara ta' nisa lil xulxin. Għandek żjara ta' sinjura li hu jsejħilha ta' mara pulita, tan-nisa puliti, dialogu bejn in-nisa puliti, dik kienet il-kelma. Rridu niftakru li pulita tfisser nadifa bit-Taljan. Ġifieri dak li ma kinux iħamġu jdejhom bil-ħamrija ħanejtek u veru. U mill-banda l-oħra għandek l-istess xena kif kienet tiġri fost in-nisa tal-bdiewa kif isejħilhom, ġifieri tal-kampanja. U allura għandek l-ewwel nett ħafna differenzi f'dik li lingwa. Il-lingwa ta' dawk tal-kultura l-olja kienet imħalta ħafna bit-Taljan, għax kienu jafu t-Taljan, kienu jafu l-lingwi l-oħra. Waqt li l-oħrajn jitkellmu b'lingwa kważi kollha semitika, ġejja mill-Arbi. Differenza anke fil-mod kif jilbsu, fil-mod kif isellmu lil xulxin, kif iġibu ruħhom, fil-sitwazzjoni kollha soċjali. Pereżempju waħda tistieden issejjaħ lil Għaddejja li kien jisimha Fatima, mela kienet irsira Musulmana aktarx li kien ikollhom fid-djar biex tieħu il-manta li kienet il-bies tal-puliti sewa biex taħdilha il-manta, l-oħra tgħidilha titlob il-binta għax ma kellix Għaddejja naturalment biex taħdilha iċ-ċurqana, taħdilha l-onnella. U allura għandek li l-biż differenti, il-mod kif iġibu ruħhom, il-komplimenti li għamlu, qisu qed tara l-istess xena. Jiena dejjem xtaqt fil-fatt li l-istudenti jagħmlu rappreżentazzjoni, forsi tistgħu tagħmlu għad il-ħaġa, intom li qed tagħmlu dan ix-xogħol interessanti fuq dawn il-kittieba, li ssir xena li fiha tara l-istess azzjoni eżatt qed issir nofs il-palk fuq żmien fuq livell ta' soċjetà kif qed ngħidu u nofs il-palk li jaħdem bil-mod ieħor u tara l-istess azzjoni qed issir. Dan huwa importanti wkoll imma għaliex kif sedinni inti juri kif kien iħares lejn il-lingwa. Jien kif għadd konvint li
De Soldanis kien jgħix ma' żewġ livelli tan-nies, kellu dal-vantaġġ kbir, mhux kien magħluq fis-soċjetà pulita tiegħu. U dan jurijinna kemm fid-dizzjonarju għax inkluda ħafna u ħafna kliem minn kull qasam, imma wkoll urijinna b'mod ċar b'xieda ċara minn dawn id-dialogi.